Fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 195 każ ġdid ta' COVID-19 kif qed tkompli l-insistenza tal-aħħar mewġa tal-pandemija li qed taħkem il-Gżejjer Maltin fejn kellna żieda oħra ta' kważi 200 każ. L-ammont ta' każijiet totali mill-Marzu 2020 law is-suwa ta' 32,470 persuna bl-aħħar jumej pajjiżna ra 401 każ ġdid pożittiv. Dan fil-waqt li ġie mħabbar ukoll li bħalissa hemm 18 il-pazjent rikoverati fl-Isptar Mater Dei kaġun tal-pandemija, persuna minnhom tinsab rikoverata fi taqsima tal-kura intensiva. Mill-206 każi mħabbra is-sibt, 151 minnhom għandhom bejn l-10 u l-39 sena, ta' medja baqa' dik ta' 27 sena. L-ammont ta' persuni li sa' kienu infettati bil-varjant Delta għadu mhux magħruf, madankollu huwa mifhum li din l-aħħar żieda qawwija fil-każijiet f'pajjiżna hija dovuta proprju għall-varjant Indjan. Aħbar tajba li fl-aħħar sigħat fiqu 5 persuni mill-virus biex it-total ta' persuni li fiqu mill-imxija huwa dak ta' 30,218. Sissa ingħataw 723,299 tilqima u 357,236 persuna huma mlaqma kompletament. Rapporti lokali qed jgħidu li kwart tal-Maltin li kienu pożittivi għal COVID baqgħu isofru effetti tal-virus sa 4 jew 5 xhur wara. Dan joħroġ minn studju li sar minn kardiologu Caroline Magri. Madwar 22% tal-pazjenti qed iħossuhom fiżikament qar wara li ħadu il-virus. L-istudju kien ippubblikat fis-Sunday Times fejn figuri juru kif 77% tal-persuni intervistati li ħadu il-virus ma ħassew l-ebda effett. Lejja kienet l-aktar effett komuni minn fost dawk li għadhom qed iħossu effett tal-COVID-19. Madwar 23% qed iħossu qtuħ ta' nifs. Wieħed minn kull 5 qed ibati minn uġieħ ta' ras u uġieħ fis-sider. Mill-2279 pazjent tal-COVID-19 intervistati, 5% iddaħlu l-isptar.